Edward Kallija ħalqa ta' ħajtu meta bil-lejl qam u sab l-armar tal-ġimgħa l-kbira maħruq kollu fit-triq Birbal ħal-Balzana. Ma' Net News Edward Kallija spjega kif ta' kull sena jarma kolonna barra l-bib bi statwa ċkejkna ta' Duluri bil-korp ta' Ġesu f'idejha u mżejna b'fjuri u tiżjien ieħor. Kienet din il-kolonna li matul il-lejl ingħatat in-nar. ħadċoku raġel naru dan, ma mex tagħmel. L-iktar dan x'għamel li ħafna ħsara ġewwa speċjalment n-nar. Kien l-ħabta ta' satejn ta' filgħodu li Edward minn fuq sema xi ħsejjes. Jindalles ma ħsejjes. Ħadd sibtu daħ xi ħadd. U għallew ma tax każ tħadd il-bathroom, imbagħad xi nħriġ għax ma jisħsejx gwara. Nżid niġri nara u nsib li qed jaqbad kullum kien. Għajem t-tifel malaj, nżin isfel, mbagħad xerra dak il-nar jien sawa għandi pajp tal-ilma, qabbattu malaj u bdejt nitfi. Għax għalkemm il-kolonna tinsab barra, in-nar malajr infirex għat-tieqa li tagħti għal ġewwa, b'konsegwenza li n-nar ħalla l-effetti tiegħu anke fuq is-saqaf tal-ewwel sular u l-amara ta' ġewwa. Imma l-istatwa ta' Duluri ma ġra la xejn. Naħseb li huwa miraklu. L-istatwa ta' Duluri ma tmissiex xej. Ejja tat-tafal la dabet xej. Kumma għandha naħsara iż-żeba biss. Fuq wara terġaqs fuq quddiem, fuq wara ġibi affarijiet żgħar ħafna. Mistoqsija jista' xikun li l-armar inħaraq b'aċċident, Edward qal li jiddubita u kien hawn li jurina fejn kellhom qabdin żewġ ornamenti tal-ħadid li sparixxew f'dan l-inċident.